Iktar minn wieħed minn kull 5 żgħażagħ Maltin tal-età bejn 18 u l-24 sena jinsabu f'riskju ta' depressjoni, it-tielet l-ogħla rata fl-Ewropa. Skont l-aħħar rapport maħruġ mill-Eurofound, il-Fondazzjoni Ewropea għat-titjib tal-ħajja u kundizzjonijiet tax-xogħol, 22% taż-żgħażagħ Maltin jaqgħu f'din il-kategorija. Kwistjonijiet relatati mas-saħħa mentali ilhom fuq l-aġenda pubblika għal diversi snin, dan sabiex tiġi miġġielda l-istigma dwar il-mart mentali. Fil-fatt saru diversi kampanji informattivi immexxija minn entitajiet varji li jħeġġu lin-nies sabiex jitkellmu dwar il-ġlidiet u d-diffikultajiet tagħhom. Iktar kmieni din is-sena, ir-Richmond Foundation għamlet kampanja immirata lejn iż-żgħażagħ. Dan wara li kien sar magħruf li madwar 150,000 persuna f'Malta xi darba jew oħra f'ħajjithom għaddew minn problemi ta' saħħa mentali. b'75% tagħhom kellhom l-ewwel sintomi qabel ma għalqu l-25 sena. F'Malta madwar 2% ta' dawk bejn l-età ta' 18 u 24 sena isofru minn depressjoni kronika. Tfajliet ta' bejn il-15 u l-24 sena huma iktar friskju li jbatu minn depressjoni mill-ġuventur tal-istess età. L-istudju juri wkoll li madwar 30% tħabbtu biex jaffordjaw aċċess għal servizzi psikoloġiċi u psikjatriċi.